l-ekonomija mingħajr ruħ hija ekonomija li fl-aħħar mill-aħħar toqtonna. Ex-qar il-President tal-Kummissjoni tal-Knisja l-Ġustizzja u l-Paċi Denis Darmanin tul il-programm NetLife meta tkellem dwar l-istudju riċenti li sar dwar l-ekonomija ta' pajjiżna bl-isem ta' Beyond GDP. Huwa saħaq fuq l-importanza li l-Gvern jieħu dan id-dokument b'serjetà li ma bħala. Nies li huma fil-faqar baqgħu hemmhekk, id-distak bejn il-fqir u s-senjur baqa' jiżdied u dan ħassejna u anke tara wkoll l-effett ta' nitkabbir fuq l-ambjent, fuq il-mod kif ngħixu. Bażikament il-mistoqsija hi dan it-tkabbir ekonomiku qed ikollu prezz fuq il-kwalità tal-ħajja tagħna bħala soċjetà. L-ekonomista JP Fabri li kien wieħed mill-persuni li fassal dan ir-rapport qal li dawn ir-rakkomandazzjonijiet ma jibqgħux biss fuq il-karta iżda jitlu fis-seħħ. Fil-fatt qal li dan għadu biss il-bidu ta' dan id-dokument. L-ewwel għana ħari ta' dal-proġett kien li nibdew għall-inqas diskussjoni nazzjonali. U naħseb anki mill-interess li ntwera sissa mill-medja li qabdu dar-rapport jidher li wkoll kif qed tgħid int hemm qed jinħass dan il-bżonn ta' dal-dibattitu. Issa l-pass li jmiss hu li anki aħna nibdew nkellmu lill-imsieħba soċjali biex nieħdu idea wkoll tagħhom ta' huma x'inhu l-ħsieb tagħhom. Fabri qal li din isejħa l-diskussjoni mal-politiċi biex ma nħarsux lejn l-ekonomija bħala sempliċiment flus iżda wkoll b'mod iktar holistiku. Minn da dibattitu tajjeb naslu illi jkollna framework nazzjonali ta' kif inħarsu li jkun maqbul bejn l-imsieħba soċjali ta' kif inħarsu lejn il-well-being, lejn il-kwalità tal-ħajja. U mbagħad nibdew nimplementaw ukoll fil-politika tal-gvern. Kristin Mamo għal Net News.